X'għandna guys, mela qegħdin fil-Malta fuq podcast tal-ġajna għandna guest mysterious, imma nibdew mill-sponsors tal-lum. Titgħamel l-intro l mbagħad mużika. L-mużika. Għandajt fideħ. Illum fidejja guys, anke ħadd li posti u kollox. Tlaqna l-intro mbagħad. Tlaqna l-intro mbagħad naġġu l-sponsors u għal-guest mysterious. Mhux ħajkonna podcast, kulħadd għandu podcast, il-buċer ta' wara għandu podcast. Mux podcast. Mela, t-nintroduċi il-guest il-misterius. Mela, il-guest misterius tana ħajkun il-Panzer! Misterius. Panzer 2 da, guys, Mark 2. Panzer u l-ewwel guest li deċidejna nerġa' nġibuh lura. Għax kien fan? Mark 2, issa Panzer Mark 1, l-ewwel Mark 2. Mark 2 jikber naqra iktar, mbagħad hemm Tiger Tank u l-Panther. Eżatt. Mela nimxu għall-sponsors issa. Nixtuq nirringrazzjaw il-Miniature Corner Studio pal 3D printings pal daw u il-gifts nagħtu għal-guest li huma l-keychains għax tista' tintnaw il-keychains li jogħġbok. Il-Patrick Prince ta' anything printed by Patrick Prince. Nixtuq nirringrazzjaw ukoll il-solo kaffe għal-kaffe għall-enerġija għax palissa mandu xej enerġija palissa. Jarni u koll. Xidid nejdlek. Il-Planet Console ta' anything geek related, pop funkos, video games, records, kollox, Planet Console. Michael il-Legend. U dKaseFactory, fejn case ta' dKase? Ma insejtu. Insejna dKase, mela, if you want any custom phone case, want dKaseFactory, guys. Nimxu għal-program. Hello. Lew ħaġa thank you tal-li ġejtu stenduni. Bil-qalb. Ovvjament, ġifieri, dejjem pjaċir inta magħkom, dejjem nitkellimnakom għax aħna. Issa taċċet nistennew tkunu stidilna fuq it-Toycon. Yes. Ma lilek tal-dwejn mhux ħanġu. Dak għal kull ma tarax ma taf kif joħroġ. Alla Hulk Hogan meta ġilet mal-Giant. U hija mbagħad nara nikkonsidra. Nagħmel xejn riċerka u kollox affarijiet. Issa x'kien naqas, Le, mhux kan uħodlok kull member. Ma xorta għadek torpedo jisek helikopter. Le, eżatt. Le, ma kalma, vera. Bil-ħaq nindruxu d-direttur. Iwa bil-ħaq għandna guest ieħor mysterious li huwa id-direttur tagħna. Production, kollox ħajħossib. Ħajibda jgħina, imna l-fasti fl-axħar ġibna foxat li jgħak xlijaf jediteja. Bas fajn editja. Ma ma sax editja kollox fuq mobile, għajt il-podcast. Juri xi messaġġ. Xi messaġġ xina għazajr, speċi. Isma, l-adverts għamiltek tnejt, vers tlieta ġifiri. Għadnablu xaħġa, issa, għamilna xaħġa. Marcos ma jgħamil xie. Marcos ma jgħamil xie. Għasċi illu. Missajtu. Ningrazzjaw il-Nathan, għek, thank you. ħaġa biex tista' tkompli tajt xi ħaġa. Onur. Peress li tkun hemm għalhekk ġibnilek il-mike, meta tkun trid tindaħħal u tajt xi ħaġa tista'. il-limelight. Għandna l-flow. Għandek il-headphones wara tal-ostja wkoll. Xirqulek vera xirqulek. U l-lum għanna flow tajjeb, supposta xmawx Marcus. Guys, wait. I'm locked in, guys. I'm locked in, guys. Mela. Għaxu dejjem jgħid Marcus. Le, alright. Ma u alright ġifieri dejjem. Għamlu merch ta' Marcus. Ifim, nibda waħda tajdu kollox misterius. Un batet nara dwejn zejr. Saqsun fuq affarijiet paranormali jew. Ħajjamel xi psychic shit. Le. Mhux ċara, jara. Ma tbessawniex, insomma, ma tantx bżejjed, insomma. Il-Marcus infatti għadna najruħ tal-darba qabatu telaq mill-programm skont. Mela. Kemm kont sad dik il-ġurnata, vera kont sad tidher, wuċċek kien sad. Għandna xi darba nuru il-klip għax aħna ovvjusli konna qed nirrekordjaw. U baqgħet il-klip. As a blooper, għax speċi dik il-ħin kważi dar. Jiena għalla depress kważi dmuħ ħirex. Bat nidajhom babda ħaraq lalla, bro. Ħaraq lalla. Qabatu telaq, għax kellu waħda. Asnaf xed, jien xetta, xina asnaf xetta, daħsen serjaħ kollu, asnaf xett,
onestament, ma Niskom torġu blooper, darba nħorġu għax darba forsi, ma għalibta. Mela Marko siet fl-spirtu l-lum. Għalli komplu mal-mystery things. Problema sfajlet, onestament. Mela tfajla fl-spirtu, tfajla tijaw edha fl-spirtu. Uħas mux spirtu fl-imkien, issa ma nafx. Mela għalek tal-li ġibnik il-Panzer. Hello. Nsaqsuk, għax issa kważi wasanna għal Toycon, navolja għadna f'jannar, da joħorġ fl-axħar ta' jannar, imma nis biex nibda. Eżatt, Marzu tajjeb, ġifiri it's good. So, uridna najdu, speċi d-derba, għax l-axħar darba li kon ġejt, ma kellekx id-dettalji kolla. Forsi jek li tajdina xaħġa li tista' t-work. Mela, l-ħagġa nista' ngħidilkom it-Toycon tipo minn fem ditu għek tipo di kienet l-ideja tiegħi ta' Jonathan Pax l-organizer liħor li n-organizzaw xaħġa fejn il-geeks u għek daw li huma mitfuqin fuq it-toys jirtaqaw, jixtru, toys u għek, kollox ħajkunem. Dis-sena ħatkun ikbar, il-location ħatkun Pembroke, il-BMX, il-BMX intu forsi xu IT u xaħġa u bil-roller skates. Tiġet jgħer tal-il-bot, minn il-bot. Ma donni aeroplan. Helikopter. Xorta hemm Ħajkun hemm parking fejn anke jinżel aeroplan. Mela l-parking qed jeqredna. Is-sena ħajkollok kollox, rajt kollox. Ħajkun hemm hentai corner ukoll naħseb. La, palkom. Ġejbur mela, anke kif tagħmel hawn dawk il-Funko Pops li konna ddiskutejna għadna ma ġibnihom. Back to the x'ismu to the Toycon thing. Ħassir il-Pembroke, il-BMX, kif diġa tilkom ħassir, le, ma tilkomx fil-15 to 16 March. Alright. Eżatt, ħatkun full days, ġifiri mifrodu sa fil-axija, mux pas sena oħra, s-sib dejni għawar l-fsenar. Alright, ok. Peress li jarma l-monti u għal ormi nis kellu fin jipparkjaw u ġifiri dis-sena peress li jem parkings. Empil parking ħajkun jem, taf kem ħajkun jem parking ġifiri ma dik l-inqas faġa. Vera, tajb, għax din s-solta kelkom dejjem naqax. Anzi, l-ewwel waħda li għamilna fil-garax ta' Ġon. Mela. Esperiment kienet. Mela, jina ċon armati, u xorta ġew, kienu ġew. U ħajka komna għagħaz gbar dis-sena Mela, ħajġu żewġ tista' tgħid kollezzjonaturi kbar, il-Monkey Emporium li huwa Johnny. Daw, issa kif inta għajt maħħom? Għanajdilkom kollox. U ħajġ Joseph Hand mill-Leicester Vintage Toy Shop. Daw ma kollezzjonaturi kbar, ħwienet kbar, famużi ħafna, sir nafu bjom through YouTube. Għax kien jagħmlu Toy Shop on tour. Daw isifru, jabdu van, per eżempju, naf jiġu Malta, anzi li ħanna ti eżempju. Mela, l-ewwel bdew l-Ingilterra, jibdew duru l-Ingilterra u jżuru kull vintage toy shop. U jixtru t-toys, jixtru għalihom għal-kollezzjoni, jixtru biex jibija u hekk ġifieri u vera saru kif taqbad tgħid. Pros, they are pros in the thing, ġifieri. Anke jarfu Tajwa, fil-fatt. Sena l-oħra, ġdejem rrit ngħid sena l-oħra x'issa 2025. Tkonna tlajna tojissimi aħna wkoll jiena u John biex ngħaddu l-esperjenza wkoll kif jarmaw barra u hekk u tbellaħt meta ngħidilkom bellaħt għexli. Bellaħt. So ħattu xnaqa tips biex tarmaw għaltakom. Eżatt, ukoll, Bellaħna fil-tojs li kien hemm. Incredibbli minn. Ħaġa. Inti bat l-istampa. Rejt il-Transformers kollha li kien hemm. Fil-fatt x'intat fiċċet biex insib il-location għax dejjem ninsab f'waħda rid nidħol. Tara kont battu ritratt tal x'ismu. Compared to what they do outside for ġifiri Ġermanja, l-Italja u hekk. Għalissa għadna saqar, ma jien nemmen li nagħt naslu. Fil-fatt issa il-Bambirejt aħna dis-sena 2025. Forsi 2026 ħatikber, ħanġib xi sħabi wkoll Taljani, nkellmu wkoll xi Griegi wkoll, ġifieri by time ġifieri ħajja. By time kull sena tiġa kibret like Eżatt. Ġammen ħammur postek barġi fil bil-parking. Eżatt, proset. Imma dis-sena kif diġà tilkom ħajkun hemm ħafna affarijiet u sorpriżi oħrajn u hekk. Hemm xi ħaġa kbira li daqt nillonċjaw ukoll għal cosplayers. Mhijiex kompetizzjoni jew xi ħaġa, di ovvjament għall-competition semmilkom ikunu hemm il-Playcon, ġifieri. Ma ħan niprofaw nagħmlu xi ħaġa li qatt ma ġrat. Tifhem fil-fatt il-bira ma nafx rajtu. Squid Games. Proset dika
Eżatti biex in-nies jgħodu attenti. Jew għax fissajt fuq Squid Games propja. I mean, fair enough, it's a good show, jenna ma jgħatux għadna ma jgħatux Ma ħareġ eżatt fi 2021. ħareġ fi żmien il-Covid sew. Kien dal-craze u kulħadd Eżatt, niftakar kulħadd fil-karnival li bes tagħhom u hekk. 21. U sar season 2 issa ġen. U issa rajtu ma jien season 1. Ma kontx rajtu? Bella, men. Għalek, kemm il-darba ngħidilkom jien kontattilkom fil-programm. U kulħadd min jistidninna. Għalek ma narax series jien. Għax ikollok x'tagħmel. Tagħmel 4 sigħat fuq il-kompjuter dal-istja series men. U taqalura fil-affarijiet. Għandek 4 sigħat maronna la men. Imma fis-sajd, għax inti nawej, għara għatlu dak, għana s-sajġi, għana għara l-loba li mis. Li għandu tajjeb Squid Game, mux il-games bis, il-games vera cool. Imma u koll il-karattri nis. Eżatt. Anka, u sorprizi, ma tkunx taf dak li kien jider vera cool un bat joqtlu, għagga season 2. U li għandu koll lex. Ta' wahda joqtlu, għadha xej. Għanajda bil-kelma Malti eżatt, sorry, imma sperma l-affari ta' leba. Għax taf l-axar, mill-axar inti, you're trying to make friends. But you want to win, you want to win. Imma parti, imma tiġi kloba li t-toqtlu, għalla. Fil-bikolem dwej maħna. Noqlu neħelsu. Għaddi dwej naddi. Għara, għaddi. Qabli. Nasib għimmurru jina u inti bħalissa fuq dak il-bridge. Il-bridge tal-ġieċ. Issa ma Anka tempit gas xorta. Issa ma jnaħna bil-kom ta' s-sajn. Ġajlis. Għarra biex nkarawlek xaħġa. Nkarawlek xaħġa. Vera, maġġena ma kienxem xie doħxo fuq dak il-temper gas xorta Ma kienxem. Il-nota. Fil-xowla kien wieħed massivek bibni jew xaħġa. Ma kien hemm il-xuk, kien hemm il-żaw, kien hemm Ma xieħ, insomma spoiler, mbilli xandu, sa missajlu ħareġ minn dizlatti. Kien il-liba dak. Ma xieħ, ekku, taflink, pejt għalla meta sibtu limit. Ija, anka jien, u battara għalla zvizmot. Le, imma bat, jurik, ċertu shows vera ma jitfawx il-nies faxnin. Bizzemin, hemm show ieħor naħseb ma rajtux imma Elite, ġili rajtu għada Elite. Ġifiri, jgħawel. Fuq dil-iskola. U għalla jbirek dal-iskola li f-mazzerz u nisa u... Elite, ġili smajt biħiwa. Imma laqqas wieħed normali. Dokton, Fatti xi Albert tamel ċajta minn daw speċi tmur ta' Rajt. Le, ma sax tidħol. La. Qualification, le. Għax xej, ma tarax il-wieħed. Ma l-għaret narata forsi inspirani. To be honest, I think mostly, manka f'anime, ħoxnin vera rari kunem. I think medium people that are fat ma tanċu kunem. Jien ma tanċ naqbel maħħax, fil-fat vera mit-Toycon biznar fuq xie. Ma jgħalek per esempio nammira ħafna l-Jack Black, ja? Jack Black jgħata ħafna opportunitajiet n-nis li dafna l-aħħar menni, ma tistax għalla. Kulħadd ikun ma tistax ikunu da, ġifieri bniedem ikun għaddej minn xi ħaġa. Kottam du I still miss food, I still love it, and I'm still internally attracted. Jien vera, jien. Taf xejn dak li huma l-aħjar fid-dinja men. L-aħjar affarijiet fid-dinja huma. Mal ovvjament li tbulu taħra dik dejjem. Li torqod, tiekol u. Unejdlek kien l-ikel jissorpassa tutto. Ġi on top of everything. L-ikel cravings taħħa jakbar mill-laqgħa ħafna Italjan kien fil-verta. Insomma, ħajkun hemm Toycon ħajkun hemm ikel ukoll. Jien probla ħakka l-packed lunch so ma tantx. Ma staqsu ħaġa partikolari. Għamiltu link li speċi ħaġa interessanti dal-ħar kontet tkun ħafna fuq il-radio kellek xi. Right, yes, il-programm fuq l-RTK ma Markazzo Pardi, eżatti, Għajdina fuq kif Law ħaġa nsellem il-Markazzo Pardi minn hawnhekk kienet ħaġa wow għalija x'jiena is-sikret tal-kartun sħajti. Fil-fatt il-bieraħ mortant għand insomma persuna partikolar ħabib tiegħi u xtrajt ħafna CDs ta' Kristina D'Avena. Ħafna. Dgħidilkom ħafna for the price that I took them. ħafna, għandek biex timla dil-mejda nasib anka ġifieri top it up. Insomma, konna fit-Toycon tal-ħar ormi ta' s-sena l-oħra u għaffiċinanni da Markazzo Pardi għalli jinteressak tiġi fuq il-program tiegħi titkellem fuq is-sikli tal-kartuns, fuq dak iż-żminijiet tal-kartuns ta' meta konna ovvjament qed Iva u bdiet minn hemmhekk għamilna tal-programm. Għall-isma Mario, għall-inxina xi ħaġa li f'Malta qatt ma saret li nagħmlu programm fuq ir-radio li ndoqqu s-sikle tal-kartuns, which is
fun, man. Malta jħobbuhom dawn l-affarijiet. All right, mux biex jisni, ma għamilt ħafna affarijiet fuq television, films, u affarijiet, reklami, radio għad ma għamilt. Radio kien dejjem biex jgħod jgħeli namela radio, xejdu li inti għadek l-etnek vera tajja per radio. Very good, yes, yeah, all right. Le, ma parti ċajt, kienet Riċaġ esperienza vera ġdida jek għal fuq radio, u għalli bija di marka t-soppardi, mill-ewwel għetlu Iva, kena suċċess kbir, enormi, kien ġifiri n-nies, tipo, mux jgħajtu maħna, ma jidunna, tiru tkomplu għadda, kif jkun, fil-fat kull momenna 5 programmi, fawissu, u vera n-nies u għawħazin fl-ħar program, tipo, come on, men, ridu iktar. Fil-fat, dis-sena kil-bambineri Ukoll. Għanirġaw namluħ il-bambineri. It's something of the radio, ġifiri anka l-RTK, l-iskeda, tittara l-iskeda ta' radio, ġifiri tal-station, tifem, ma tittara tinsi xukod dak eksperimenti, ġifiri. Xenu? Ta' compiled, bazzikament. Eżat, ġifiri, u morna tajib nirringrazzjaw l-alla. Issa, l-ħagġa, tkellemni wkoll jiena marka t-soppardi u ġanatin li wara Toycon namlu party. Why not? Mela jekk in-nies joxbuhom dawn l-affarijiet. Isma' Kristjan Dafena tagħmel ix-shows barra, għadha tagħmel ix-shows barra, n-nies isegwa u jisa Gigi D'Agostino fi żmienu minn kulħadd jaqbes waqt li kanta, ġifieri why don't we do it here? L-aħħar darba kien hemm ġibna Fabio u saqsejniekom kif qatt ma ġib il-Kristina u beda jgħidilna li di ma tiġix. Eżatt, għax tibża mill-ajruplan ukoll. U koncerts biss tħobb tagħmel. Eżatti, proset. Mal-menu jekk ma stax tiġġib lilha doq id-disk. Eżatti, fil-fatt hekk ħanamlu, ġifieri il-Friday ta' wara il-weekend ta' Toycon ħanamlu party li pirate ostja. Ħanamlu pirate party. Tista' tiġi li besta pirate mhux ħajdej. Ħanamlu American cosplay for sure. Ħanamlu private party. Ħajkun hemm nisa. Le, insomma, ħajkun hemm party li l-Liquid Club ġewwa San Juan li fih għandu ovvjament diski tal-80s, 90s u sikli tal-kartus. Ġifieri immaġina jekk għaddej minn ħaram alla mal-puffi, puffi sandu, il-ħaġija, għarax baz, di per eżempju daw meta nara il-videos kif diġattilkom ta' Kristina D'Avena, in-nies men xint kanta, hija ħaġa inkredibbli men da jaqbżu kulħadd kanta magħha, jiġifieri dan way. Oraj, kif inti jexti, mux ħajkun emmi, mux ħajja semaw il-kar diska, l-għallu, il-womo tigre, il-womo tigre. Araġ, baz, issa diju tinżiex dija l-ewel darba li ħassir Malta, ġifiri, anka jħad kun esperiment l-affari, man dividuċi ħad kun tajba. Lej, nasib kun kombinazzjoni, il-bieħ kont mort kelli meeting u mwiħed li ħanaħmu fuq film ta' l-April's Fools u beda jgħid. U dejna niskelmu, bdejt najdlu kombinazzjoni għadda ġej il-Panzer, għalli Panzer ħabibti, għalli u sejjer il-party tiegħu għalli how cool man, how cool, bis-sens man, tiegħu pjaċirek. Fil-fatt ukoll issa l-ora tista' tgħid vera tajna spinta għas-siklem, għax ukoll niftakar Roger Terrazzona ritjenna t-soppardi jekk minn sejjer żball. Sorry jekk forsi imma t-soppardi li t-soppardi kun joma. Kienu għamlu kunċerti t-teatru l-muqqa, ikantaw is-siklet tal-kartun. The feedback was amazing. Il-teater kien mimli. Kien mimli. Veri, xin spiċaw, mimli. Kien mimli. Lej, u għaw, nosla fadlet. Ġifiri, u inti peress kontingid, imma tiftakar. Ġifiri, Malta meta kelli 6, u. Rajt, le, tiftakar, mela, ġifiri. Jien fil-fat ta' mommi, onestament, bis, ma farizzar. Imma fil-fat, xin spiċaw, il-nis bdaw jgħidu l-lallu da' sekk, ta' D'Artagnan fejni, ta' xismu fejni, ta' u in-għawaj ma bdejt jisni tikkalmom id-nis peda ġvera, ta' kif bdaw sejrin l-lallu, kif t-ġaspet, imma l-għagġa t-għanta huma wahda, daw jridu jgħidu, xek anka l-mużiċisti, u ekk minn hawnhekk jiġifieri prosa ta' xamentu kunċert tal-astra. Għattilhom aħna palissa nagħmlu programm ukoll fuq l-RTK u ġifieri bla bla bla. U kif diġa għetlek kena suċċess enormi, ġifiri. Jien nasib laqas kiekom għal xiex tamlu l-90s u 80s music, nasib kieku għamlu Kien somma ta' għalli. Jikollak mix, forsi. Imma dik kif diġa għetlek, eksperimenti, ġifiri, ħanna raw xejdu n-nis wara. Taw għamlu ġifiri. Fil-fat kem 80s, 90s u sikla ħaħallu għon fuq l-istess base, ġifiri. Mish ħaddu uftit sikla. U ħafna minn dawk l-90s, t-tifem, ġifiri. Għax ninsiex ikun hemm nies ħajġu għas-sikla, umma ħafna minn nies ħenfedilzaw
Sikle, illallu sikle. Illallu, men, ġa parti għan nixrob. U da parti. Da kullħat jixrob u biex jieħu pieċeru għek, men. No tisfen inti, xid tisma l-mużika tisfen, u tiħu bas. Mux ovvja. Pala parti normali, ħajkun speċi Plus, s-soltu. Eżat, le mux għanġi tal-ħenta, jew tal-manga. Le, fajja l-strati, sal-bara. Tejnek il-matara għu għaddabilu. Le, Ostjax li men, ġesu tal-Madonna. Ma, jinsta ma parti tal-ossix. Tal-baz. Diġa għetti li ċinis li vera u rewni li 100% ħajġu u diġa they are booked in. Betlek u koll il-parti f'Marzu ħajkun, ġifiri ħatkun bandil Toycon, bandil cartoons, ħatkun dik il-ġimaw kollox mitfuħem ġewek tajt. Ostja. Lej, nasib vera ħajkun hemm ħafna nis li ħajmorru, speċi. Ħammorru għana? Probably. Jien għatlek, jien għandi problema. Għaxek, il-mara ma tarax il-podcast, so nista' neqres fuq il-mara. Mela, jien il-parties ma tanġada toħroġ il-mara. So jien inħobb noħroġ, ma nħobbx, ma għandix kif kont meta konna żgħar every week. Forget about it, insa. Insa. That one of was crazy. I never partied that hard, like honestament, you know. But hekk jiġri, meta ma toħroġ ħafna, but dak il-one night li toħroġ għażess l-alla, dik il-problem. Stenna, ma titkompli mbagħad, u r-recovery kemm ikun mbagħad ir-recovery. Ir-recovery kien xismani. Dis-sena ara New Year's Eve, jien ma nistix ngħid. New Year's Eve li ma niċċelebraħ naħseb żmien u għomar. Fid-9 nkun diġà ried ġifieri. Ġeneralment jew nara xi series, nilgħab xi logħba mbagħad norod. Dis-sena sidnu nħlas iġġiew istess tal-kunsill għax kont għamiltilhom villat iġġiew u hekk ħadu pieċir bija insomma u hekk. U qed ngħidlek. Sakra Sassatej, għattalom jem tefaġiġ d'Agostino. U għek mennu nisnu jena u ħabibti u għek, insomma, bla bla bla, u għan ħabibti għol. Ma recovery. La, da. Bis-serieta, x'laqda, men. Għandek ġimgħa, għandek 4 tiem. Mela. Għandek qed tikkonċentra inti tibda tgħid imma kif jiena jien, men x'għamilt. X'għamilt U kif inħossni għadni jistidrank. Irrid panadol siret nieħu l-snip, men. Tieħu katafas biex forsi diġib tiegħek tgħid hawn x'qed jiġri hawn, men. Mbagħad tiftakar fil-parti, m'għadniex li kont, qabel konna ġimgħa sibtu ħadd, ma doffitatni u mbagħad immorru tnej xogħol. Le, Alex. Jew l-iskola. L-iskola. Le, eżatt. Le, Alex, so nixtieq forsi jien nixtieq niġi. Issa li l-ħaġa li jew nikkonvinċi l-mara forsi tiħmiegħek, jew kellha nikkonvinċiha għax xejsu tan-nejk, jgħodni tan-nejk, mela. Joħorok ma jħajsat. U istaħmur il-parti jien. Għalmenu ejja mija. Ma forsi jek najdra il-parti, ħajdoqlok ta' Lady Oscar jew xi ħaġa. Tħobb id-dum barra, mara. Tħobb id-dum barra, tħobb id-dum post. Jekk forsi ma jekk forsi tkun għattiħu pieċir forsi, ġifieri. Għaxem naf ħafna nasa meta jmorru parti jimorru I wanna go home. Jekk jista' jkun jekk jiġri. Jiena nemmen open bar. Skont il-vibe, skont l-ele mhux open bar. Open bar ċifri xkun il-mamijak. Tinsiex da għammin, da ħajku jiddobba kollox. Lex, niddobba kollox xed, Non kella jiftakar biss, Jena biex kun taf qasja ma nixxob issa, sissa fess id-dita ma nixxobx. No, to, xie kbira, dak narti tamel eccezzjoni. Dak id-dajna Meta tisma xie diska, men. Għalek tantellaw il-Markus maħna, għalek. Markus dikbar lightweight li jem, literalment, jieħu ftit drinks, guys, I'm not locked. Ma jixrobx. Ma jixrobx. Literalment. L-ħadar bux birra bada jixrob u xorta, literalment. Jena dejjem, mara, fl-istat li wasalt issa, għaxek trittejt għandi 38 ġifiri jizmani. L-età. Eżat, tifimni, ġifiri. Skont il-vibe, u jekk kunet tiħu basta l-ostja, ħati hu basta l-ostja, ħat kompli, issa. Jena kalmajt, biex jien dis-sena mort, l-ewel sena li għaddit, għax mort parti ta' xogħol, l-ewel darba f'ħajti naf, li mort il-parti ta' xogħol, u ma rridx ħara minn, l-soltu, għax open bar kont. Alright, okay. Soltu, ndija, dis-sena l-ewel darba li mort,
Ma suq dar. Ma xrobt ġifieri xa jew ġast. U hija mhux li mhux. Xrob. Spera, xodhom Xi disa Jack Coke imma joħodhom għalet. Nibda ġeħu lix kebru biex doħdu ħamru d-dar. Ma isma' jien nemmen li skont il-vibe, ġifieri skont il-bass, skont il-vibe li jkun hemm. Ġifieri anka illum nowadays saret iktar għalija li nqot id-dar, nipreferi nqot id-dar, u mhux qed nitkellem għalija biss, ta' ġifieri jekk hawn Malta u mit persuna. 80 minnhom hekk jagħmlu, ġifieri u preferi jqogħdu dar hekk. Imma l-għallu dwejn tifukkarni f'ħaġa. Niftakar meta kont għadni fi żmien il-baż, ta' kienu jistennuni artiġ ngħidulhom hoj. Minnu l-caterers. Skont il-caterer il-regal. Unbat jgħidu li kem ħaddum Diego. Nejdu la maċa. L-kell jiswik tar biex xorb. Senna, id-dika kont ix-xor, għax jina għu għamur wedding, em regola fil-wedding. Għanara, għajja. Ela, il-regola hi. Ovvjament, nisax Regola vinta dwejn. Le, ġivi meta tmur tiċ, mux ħattijom 50 euro. 50 euro l-umma ta' xejn. Le, eżatt, proset. Ejja, unnek ġifiri. Għas minnu 100 anka forse 150 xi kultant. Skont minn jekk vera kun nafu sew il-persuna 150 ejja. Nasib qasat ma tajtom jindasek. Stenna, mek ma tanxabu il-persuna samija nibdow nejtu hija ħanti. Xkun tafu 70-60. Bekk għad daħħal il-kel fuq wara. Umbat imma, dika xidja tajba tal-minu l-kejt. Bat juffendun il-lum għonek ta' għanejdek ġin il-lum. Le, imma dik verda tajba ta' minu l-kejter. Mela, u xin titħol għamil ħbib, mux mannis li jkun hemm. Ma wait. Per eżempju, xabana pallinu, ek, so impressjonu naqra, xaħġek, għana ma jenebu, għara l-usmu, importanti, għara l-usmu, għat impressjonaħ. Ma tejdlu, ma tara ħireġ bis-sushi, I like bodybuilding, ma stanni to compete għal s-drata sekku, jibda biex ħodik. La, għarajt, ma stanna meta kunna qabroko ġila ħtajt 5. ħireġ il-verita. Ġila tajt 5. Rispet li kell. Rajtu, ma stanna meta ħallini nitkellem, ma ta' għalek Ma tafx għamilna, ma tafx għamilna lejna, ma fiħ betajna 50, so xorta ġet 100. Xorta ġet 100. Zewċ invites. Emma li ma ġibnix plus one, ma jina. Tistasini iktar ħiri, tistasini Toycon u party u ekk, ġifiri. Party, għandek xie proġetti li taħdem fuqom palessa. Proġetti ma flimma sens, par daw l-affarijiet jew. Jow ma plekon hemm xi guest li tipo ma tsax you can reveal or give us a snippet about him. Saċ le, saċ dawk it-tnejn. Satti, proset, eżatti. Għada pedada u tinsiex. Aħna nippruvaw nibqgħu on the toy section. Ġifieri kif diġà qedtek għal ċertu affarijiet, hemm il-Comic-Con u hemm il-Playcon. Jiena di vera hekk noqgħod kif mhix attent, imma inħobb nirrispetta l-affarijiet, tifhem if it's toys, it's toys. Jekk ħanġibir xi popolari u famużi u hekk, ħajibqa' fuq it-toys u hekk. Forsi għadha petada kapaċi pereżempju xi ħaġa bħal Kristjana D'Avena li għandha x'taqsam ukoll pereżempju. Ġifieri eżatt tkun u ma kif diġà qed Kristjana D'Avena tibża mill-ajruplan. Imma xorta ma tistax tgħid għadha petada. Ejja vera, ġifieri. That's crazy, bro. Sleeping pills, man. What the fuck? Sleeping pills. Oh, man, don't get all the affarijiet dajju. That's sleeping pills, man. We're not going to kidnap her. Well, it sounded like kidnapping. L-istjata, man, nispera li tibqa' wara dal-program, Kristjana D'Avena. Ġifieri biex inkellmu r-rokko dik ma defhimx mal. Ma tistax tgħid illum hemm hawn xi translation u kollox. AI translation il-Malti għall-Ingliż. Immaġina llum pereżempju jibdew Kristjana D'Avena tgħid daw qed jitkellmu fuqi, allura ħnara l-ewwel isib xi ħabib tagħha Malti. Give her pills. Għatta bl-Ingliż bħalissa she can understand that now, bro. Jekk ma tiġi xabba fikom Kristjana D'Avena. Ħabba da, bro, mhux ħabba fija. Ma sounded weird, it sounded very weird. Nerġgħu morru naqraw the topic, ġifieri għada petada li nixtiequ forsi nġibu ma' kollezzjonaturi kbar barranin, ġifieri kif diġà għedtilkom daw Joseph Hand
U Johnny tal-Monkey Emporium huma they are quite famous. Tista' jgħid professjonali fuq dar rol, ġifieri. Ħajkunu hemmhekk armati, huma wkoll ta' ħajkunu tibgħu xi collectibles tagħhom u hekk. John għalli ħajkolkom xi section għal social media. Ejwa, eżatti, proset, ejwa. Eżatt, mela. U aħna qed nippjanaw. Infatti rrid inkellem in-Nathan għax issa għax inti iktar tifhem fit-teknoloġija li jiena vera batuta volja minn da kollu xorta ħawat l-alla li biex naraw setup on the go if we can actually do the setup on the go u live stream jew għax jien nixtieq nagħmel hemmhekk ma ħadkun possibbli da. Nagħmel live l-ewwel ħadkun possibbli da, ħadkun possibbli da. Li għamilna minn hemmhekk imma skont tkun possibbli spazju hemm ukoll ġifieri jkun hemm section ġifieri. Ħaġa, l-equipment mhux cheap u like. Eżatt, le. Titjosibu inti ġifieri. Eżatt, imma imma t-trasport m'għandekx problema, jekk tjosibu m'għandekx ġifieri. Dejja naraq kollox bħal dawn l-affarijiet tal-bank ngħidilhom jien kollox fil-foam u hekk. Ġifieri. Ejja li besek, satti jetek. Satti bodyguard. Ħallini. L-importanti dak il-majja u l-headset. Satti, ġifieri. Ara, għandi ħafna. Hello Kitty, sux Malta PewDiePie. U ġaketta minn daw tal-ħodba. Ġaketta, minn daw l-għodizjeni. Għandi wieħed minn dak. Madonneċ, dejjem rrid tinsib wieħed u dejjem madonneċ. Imma nemmen li ħatkun kbira u ħatkun opportunità għal kulħadd. Kemm dawk li ħajġu biex jixtru, kemm is-sellers dawk li ħajkunu armati hemmhekk. Ħajkun hemm Chris ukoll tal-cosplay u Chris cosplay ġifieri. Ħajkun hemm x'ħsiebek Tringali. Domnek jaqbad jieħu l-collection tiegħu hemmhekk u jibda l-collection tiegħu bħala tikber dis-sena. Dak iktar fuq Nintendo u hekk. Imma meta għandu ħafna masters u hekk dak. L-aħħar darba li ġie għalli onestament nibqa' nkabbar l-stock u dak ix-ħafna affarijiet żejda ħall-imbagħad. Eżatt, normali kif nagħmel jien, ġifieri. It's nice to buy from collectors to sell to collectors. Inti tieħu pjaċir, qed taqla lira ġifieri u tagħmel xi ħadd ieħor kuntent. Eżatt. Le, u dik kien il-pjan. Il-pjan tiegħi huwa l-speċi nagħmlu l-ewwel show għax qatt ma minna live show. Live YouTube li anke jitlu l-kommenti dak il-ħin nista' naqraw. Actually live stream. I want this, yeah. U anke jiġu We have to keep the logistics. Buyers u hekk imwaqfuhom. Tajjeb, proset, illallu proset, I want this. Logistics we can do the live. Fimni, imma le tamluha tajn nixxilkom ta'. Forsi mhux bdaw għax daw can't connect to them. Imma pereżempju aħna pereżempju meta konna Toyissimi. Kol ma kellna mobile, kellna l-mic, minn daw l-usmani, m'hemmx għalfejn ngħid lilek ġifieri. Anka d-duru hekk pereżempju fil-xismu fil-venue. Eżatt, ġifieri nistgħu ħatiħu baż. U jgħid imma nistgħu live għax għandu toħokja mic to a phone, tagħmel live stream u timxi. Tista' tagħmelha, imma tkun look a bit unprofessional, ma aħna l-level tagħna. Tajjeb, proset, eżatt. U fimni jaraw l-lex lilkom ġifieri they know you guys. Lemma kellna like siġġulek għal fejn jista' jpoġġi beda u hemm għandek ħanġibu jekk minn sejr żball. Ħanġibu salott ġifieri poltruna ġifieri. Da fejn jista' jibgħat tiġi il-guest, insomma, il-persuna tkun xi ħaġa, allora se biex ix-xejn sabiħilhom. Eżatt, proset, pjaċir u hekk mbagħad pereżempju tkellmu tgħidulu jien naf xieħu pjaċir tikkollezzjonaw ġifieri. Comments għaddejjem min-nies naqraw stream. Our first ever Twitch stream. Dik li nixi. Or YouTube stream. L-komunità tingħaqed u tikber fl-istessin. Ġifieri nemmen li kifetlek, this year is going to be good. It's gonna be a boom. Fuq dejta toys u hekk iwa da. Nemmen, onestament, Toycon it's a small thing but it's becoming a bigger thing. I'm very happy. Kif kienet is-sena l-oħra ġifieri anke għall-qorm u hekk kienu juru n-nies ġifieri li jriduha u hekk u Le, uġbitni, u speċi, u rritni sana ilbu naqra fuq affarijiet fuq collection. Inti dal-axħar, meta kont maħna, l-axħar ma konċ għadek kif fissajt issa fuq Transformers. Issa gbatt il-bu ta' Transformers. Jina vera happy. Kont imma tinsewx. Ma konċ taqsek fil. Niftakar, kien hemm programm TVAM u niftakar saqsewni mistoqsija. Niftakar eżatti lej l-aħħar tas-sena biex nippromowtjaw ukoll it-Toycon tas-sena li għaddiet.
U l-prezentatur dejjem kienu qalu li imma jekk ikollok taqbad suġġett ieħor, xi ħaġa għattilhom dejjem Transformers. Transformers dejjem kienet dik ġaqalbi, ovvjament. Biex ħanqot nisnejt, they are quite expensive. No, Transformers ma wieħed anke statwi tagħhom. Skoprejt għalfejn huma expensive because they transform. They use a lot of material. Madonna ġara, what the fuck? Siva xara, man. They transform. Madonna, transform. Jimma tħaċina. Jinkel l-idea to be and because they have moving parts. So the moving parts are expensive. Eżatt, that's the thing. But the thing is, What the fuck? What? Transformers, dawl dak xok jistajtik. That's crazy. Xini l-ħagġa, taf li trasformaw ċiżi. Iva, le daf, imma qed forsi jagħmlu minn forsi xi materjal jew ek more expensive, dik li assumejt, you know? Ara, mela ċa Transformer wieħed, anke li bikka, ċa Transformer wieħed hemm plastics differenti, rubber u jista' jkunu kollok diecast ukoll. Ritten saqsi, what about the bootleg Transformers? Are they still expensive? They are very expensive. Third party companies, they do it. Mela, anzi, etniħu pjaċir li tal-laj daqxej d-sukjet. Għaxet forse b-kunu cheaper. Jekk tmur, no. Mela, they are cheaper, sannu għada, inti għettejd li boot, ejja nużaw il-kelma knock-offs. Ok, knock-offs, ok. Tuża għad fakes, mela, fakes għana jidik xinu fake. Għalli, din għal-muwilom, maġandom bżon, nejt għal-muwadi. Mela, fakes huwa, mela, ħarġu figer tijaj u teċli. Li huwa oriġinali. Issa. Mela, il-fake u, le, sannu għada, mela, li aħna tal-Marvel, Issa, immaġan tmur, ussib l-Panzer, bil-ġisem tal-Panzer, rasu ta' Ashley, beretta tal-Panzer u saqajħ tal-Panzer u jideħ ta' Ashley. U jkun hemm minn flok Marfil, aħna Marfil etna, jkun DC, jew xa, that's a fake. Issa, palissa għaw invoga ħafna il-masterpieces ta' Transformers li huma very, very detailed and expensive. Ġifieri, Megatron jitla l-eksa 600 euro, 700 euro. There are knockoffs which are the same material, the same mold, which are very much cheaper. And they're still technically they are amazing, man. Jena meta ġibtijaj, nistanejda, għamli b-seri ta' t-nejdek, man, ġiviri, da staġib, ġiviri. Le, minnom speċi, Transformers kollo xogħolin, speċi anka kont darba xin statwi għatma xrajt. Il-mara kħu tollek il-mara jek t-xie statwa. U pest l-Transformers, that. Għadħanna kemm ma statwi. L-istatwi, per jekk għandek statwa da' Batman, jekk għandek statwa da' Batman huwa 800 euro, l-istess size ta' Transformer huwa 2000 euro. Il-brand hija 3-0, ġifieri. Ara ħanejdek id-dettalji hemm fihom u hekk isman, meta mbagħad palissa biex ngħid qed nagħmel ukoll commission work il-ħabib tiegħi qed nibnilu Optimus Prime, ġifieri plastic parts u hekk. Meta jgħidilkom tittoqgħod vera attent ukoll, ġifieri, hemm ċertu dettalji li, per esempio, il-Modern Transformers tal-films u hekk, tafu kemm għandhom għatu dettalji u hekk, ma jogħġbunix tal-movies, ġifieri all the way Generation 1. Imma kif qed tgħid inti, they are very expensive fil-fatt tal-istess brand li jkunu żgħar daqshekk ta' kapaċi jiswew mal-mijiet. Ġifieri, so good thing about Transformers. Transformers, they are nice, għax. Il-ħaġa ukoll, per eżempju, reċenti. Ma kbirx fihom ukoll ta'. Le, imma il-problema jien kont meta kont mort is-cinema meta kont żgħar, u kont provide I get into Transformers fil-films, imma anke cartoons meta kont jagħmluhom fuq cartoons, I could never fall in love with Transformers. Ma nafx kelli għalihom anke Digimon le mbagħad, Digimon Exploration. Hit or miss. There are some series of Digimon that I fell in love with, imma not every type of Digimon. Daw kienu ħarġu eżatti mal-Pokemon niftakar. Jien Pokemon I went crazy. Mhux trading cards imma. Ma setax jaqbad il-Digimon u Transformers, Pokemon. ħaġa wkoll importanti li nsemmi. Qiegħed f'ħafna gruppi ġifieri ta' Transformers u hekk tiskanta collectors Amerikani jħobbu jkollezzjonaw ħafna third party. Third party hija kompanija li m'għandix pereżempju naf mhix eżatti, mhix Hasbro jew xi ħaġa u jagħmlulek Transformers tal-bliħ. Il-għalam. Għax huma jkunu fissati
huma jkunu jridu jagħmlu l-affarijiet aħjar minn Hasbro u hekk. Allura iktar jiddedikaw ix-xogħol għalihom, they make it from peress ma jkunx il-licensing nejkun barazz, jistgħu joħorġuhom cheaper, they are more sturdy, bigger, tougher, jagħmluhom iktar looking. U kulħadd iridhom, men, fil-fatt fuq nista' nsemmiha wkoll fuq Big Bet Toys li hija website popolari immens fuq it-toys, għandhom the third party section u tiskanta l-affarijiet dejjem out of stock. Jien niftakar, jien kelli Transformers, jien twin-80s, so meta konna l-Ingilterra, Optimus Prime qatt ma kelli għalhekk meta. Tensi ħafna. Ġennin biex propja l-oriġinali. Imma l-oriġinali Eżatti, jitaraw. Ma almenu għandi Optimus Prime. Għandek wieħed, għandek one. Bis ħati, Jħobbi Transformers. Għandek xi TMNT figures. Le, daw kien żommu malija. Le, TMNT nifistajna mhux fuq. Għalla ħajkompli dara. Meta kont żgħir kanni xi Transformers li għadhom għandi li huma għall-antiki. U hekk kien hemm minnhom kienu jagħmlu anke bil-ħadid. Ija, mela. Riixu safna minnhom. Għandi sideswipe. Sideswipe huwa. Eżatt, process, sideswipe. Huwa metal. Eżatt, the body is like us. The body is like us. Għadhom tajbin, għadhom jitransformjaw jew. Għandhom iċ-deqsina they are played, eżatt, they are played with ġifieri. Għandi l-Ultra Magnus ukoll. Estra. Ma kellix ma kelli Ultra Magnus, it's much, xi drabi much more rarer than Optimus Prime. Mela. Jiena. Għandek il-flus. Xidweja, man, għalmenti kollu xaqlasja flus. I would never say. I have some cards that are like well money. I would never sell them. Ma minix into TCG fil-verata daqsa. Jina more into the anime and the games. Not into like the cards. Le, ma Transformers. Lew ħaġa wkoll Transformers meta lew ħaġa rajt il-movie tal-86. Wow, man, it's one of my favorite films all time. Wow. Dak tal-86, tal-86 huwa animated movie. Li kien way ahead of its time. Proset. Li meta ħareġ ma prezzawx daqskemm kieku kien joħroġ issa kienu jgħidu l-lossja. Jien issa rajtu jien bellat, man. Fil-mużika ta' Optimus Prime imut, really dies in it. Imut, emmek meta rajt Toys That Made Us, tistaw tara fuq Netflix ta' Transformers, ħafna Amerikani li kienu fans, wow, vera ħażin, ma setawx jifmuha kif Optimus Prime niet. U ġifier anke mela, one of the best movies with best soundtracks, u għandu ħafna atturi famużi pala voice actors dak. Ġifieri, mela, ġifieri. Ma nafx hekk hijiex korrekt ukoll, sa fejn fien b'dak il-film kien hemm ukoll ħafna backlash of course dak kien għal-Lidja Rodimus. Ejja, proset, mela. Ħarġu wkoll. Il-backlash kienet daqshekk kbira li kellhom iġibu l-Optimus lura. Eżatt. Mela. Illi Rodimus Prime. It's nice, man. Il-ħaġija hija ħaġa pawruża wkoll li tidħol fl-univers ta' Transformers għalhekk ma tħarġ top. Lew ħaġa il-kollezzjoni ta' toys tagħhom parta Star Wars. Mhux bħal Ninja Turtles, għax Ninja Turtles kapaċi tasal x'imkien, imma ta' Transformers le. Never ending. Daqqa jħollu dak Devastator. Ġifieri jien pereżempju Devastator għalija men ir-robot Devastator dak li jiġi ħamsa u jiġi kbir. Ma doffi daqni, jaqbadni l-bart men ġifieri. U dejjem joħorġu versions differenti tiegħu għax daqqa tixxieħu jkun kbirek, u mbagħad xi ħadd taqdu ħajġi kbirek. U issa ħarġu balla għadha ma kellix ċans nixxi u I'm broke so l-aħħar ftit extra money li kelli xrajt statwi ta' Konosuba biex nkun onest. Il-perfume x'għada perfume? Biex nordna. Kemm? 200 euro ta' biex nordna. Konosuba. Mhux Anyway, so dak, imma vera ħarġu anka toys tal-movie ta' 1986 ħarġu. Eżatt, hija mela ħarġu l-Optimus Prime, man. Ġifieri, hemm Ultra Magnus ġessu tal-Madonna minn diġà tela 300 euro ta'. Ġifieri. Ħarġu Range. Qed joħorġu fil-fatt issa ħirġin id-Devastator ukoll, s'issa ħjorġu l-ewwel tnejn. U jkomplu biex jaqdu fl-imkoll. Imma kif qedtilkom.
Għalit naqra, ovvjament, inti meta ġib, għaxin kif diġa forsi jafu, jien nġib man tħabib tiegħi kollezzjonatur minn barra, għax ċertu rixus ma jitlux għaw Malta, u eżatti meta jieġu għandi men. Ma tkunx taf. Tibda tgħid, mhix ma tkunx taf, x'intarom tibda tgħid daħb jawment. Tibda tgħid, imma ma tistax tagħmel dawn l-affarijiet. Issa biex ma jbijawx għax jgħid. Eżatt, inti ismani, ismani dwejn, inti fimni ħażin. Forsi għax li jista' kulħadd jista' minnu geek bħalna u jikkollezzjona dawn l-affarijiet, inti tapprezza t-tojmen, mhux trajtu, daqshekk ħadd ritrattu tfajtu u nsejtu. Le, men. L-aħħar darba ċifejt il-Defensor jiġi ħames vehicles u jiġi. Dak ta' kontra. Xin irċivejtu bis-seletat ngħidlek, isa ġiet li żgħen, ħarġit li żejżit, għad tista' tmisshom it-tnejn. Bis-seletat niftaħ il-pakkett. Oh my God. Il-kaxxa mellisa men, qatt jinda. Qatt tara x'kelna men ta'. Ara x'kelna men. U ma napprezz bih, biex qed għafet titħalek minn żejżit tal-iżden niftaħ. Alright, okay. Dak palas tibqa' aħseb fuq żejżit dak palas. Imma ġifieri l-apprezzament men dik l-imħabba tat-toj, ġifieri imma. Yes, inti fel-żgħir meta tagħtuli. Għax meta xrajtu minn għandek, Michael, battu ħattula xattula għalt li dak għara ma tiftħux, għalt li tijuli, għal pakkijatu, għal Christmas, għax jurtatu fil-Christmas, mux zejzit tal-Lizajn, l-Optimus Prime. U battatu li s-nittifel zaħi fil-Christmas, u niftaħ, għabali għan nafxiet, nifraħ minn. U jisek ġib dak izmin l-ura, veri, anki kienem wieħed għamlu surprise xrawlu jed minn għadu għol Optimus Prime. Tisma recording tijaw men. Sorry, brother, sorry. Kif kollox irid ikun jafa, kollox irid jara men. Tibda tisma' l-voice message ta' dal-persuna li rċieva l-Optimus Prime mingħajr ma trid biżlek dema, tibda tara kemm qed japprezza dal-bniedem. Tajtu rixu ta' toj li ħareġ ta' meta kien żgħir. Incredible man, ġifieri. Le, dikki. Le, toy reviews are incredible. Ġora. Transformers 1. Għaxu nitkellmu, per eżempju, nafu qed nitkellmu fuq il-films. Naf li ħakon ħassemmiju li maqbistulek mill-ewwel. Kienu, for me, għavolja Transformer fan. L-ewwel wieħed kienu ġobni, l-ewwel wieħed ġelli għattilkom, rajtu 7 darbit il-cinema. Għax kien Transformers. Ejdilom, Transformers 1 xkien għalik. One is one of the best Transformer movies li għadħarġ, kważi man lejdi, vera, lejdi palek, konnet nitkellmu Għaxem Megan Fox beda. No. Nex, Megan Transformer Fox. 1, man. Transformers 1, il-kartun saħġ issa. It's an animated. Voice actors ma nafx ġifiri minnu, ma jien, mela, ma mibdejt nittaqa, Transformers 1, ma maqdruħat. Meta ma tejt xej, ma tisma xej. Transformers 1 issa ġit nifmuħ. Sorry. Keep up. Laħarek issa. Rajtu xi mhix Transformers. Meta tipo, din waqajt ħażin banka għexli, tipo, it's not. Alright, ejja ngħidu ta' tfal. Għax ovvjament it-tfal ħajdu imma minnu fuq Transformers. If you want to know, jek trid tkun taf minn huma Transformers, ġara Transformers, minn fejn bdew hekk lilu tittara men. Il-piki li kbejt fih men jien. It's in a way, it's a very nice movie, but a sad movie. U violent, men. U l-ħagġa li jien nixtieq insib il-personal marking in the department. Naqbad tal-lofti, għantieku daqtajt għax bis-seta il-biki. Jisu komedi għamlu. Kull trailer li għamlu jisu slapstick. Comedy. Trailer hija process. Il-marketing tiegħu kollu kien slapstick humor, wek li mbagħad in-nies l-oħra ħadd ma rid imurjax, għallu this is gonna be for kids, is show shit, u qed ngħidlek il-biki li ħassejt. Is-sinema mat-tifla x'in kont super excited malli ħareġ mort. Opening weekend, eċitat, goosebumps biex imur narata, jienu tifla, nitlu fis-sinema, jienu ibis. No one went to watch. Incredibly, man. No one fucking went to watch. L-cinema mortu. L-embassy. Ma kienx. Kull mamel ġimgħa. Kull mamel ġimgħa u Malta fis-sinema u mbagħad waqfu. L-dik vera. Ma tantx dam is-sinema vera. Meta bdew jitkellmu l-fans u l-xismu. Meta jidilkom isma' jara naħseb
nasib l-unika Transformers li ġarajtu t-darbit. Tipo mill-moderni u għekax. Mela, Before YouTube. dik il-ħagġa. It's taken down, ġifiri, issa. Batuni, bro. Fakket murix għalla Steelbooks kif għamil da. Batuni, brother. L-steelbook dej. Rajta, u tħajarni. Amazon tħajarni. John ġabu għadda, John. Ara, dik il-ħaġa li inti tkun taf minnu Megatron. Minnu Kif kbir. propjament Megatron qabel. Kien Megatron. D16. Ma doffi, nsejċ eżattament li semmu oriġinali tiegħu li kien Megatron fissat fuq. Megatronus. Megatronus, proset. U dik il-ħaġa li tara l-Optimus Prime. Et titeħli sticker mendek, tara dik iċċertuħ biberija. Issa fakit, morru għarawħ. Dik il-ħaġa, biberija. Li tispiċċa mbagħad imma tibta edewa fuq xi ħaġa li istja he believed in u mbagħad waqaħasin hekk anke dik il-ħaġa ismani ħanejda tara l-Optimus Prime dying from him man. But kif jiġi emmek spejt, emmek ħalli xina transforma. Waljaw, għet t-spoda muni. Għajlu l-ħaret. L-għalla xindi kollox blu. Jena, falli nafax konna nitkalmu fuqa u koll, jena wex li di. Jena naħseb barra il-marketing tijaw u koll, naħseb il-nis maċċettawx li Chris Hemsworth kien il-vuċi ta' Optimus Prime. Jena forsi kbirt ma' Robots in Disguise, l-antik, ovvjament minn Empire dejjem hemm. Jena li meta tajk li Optimus Prime imur mal-ewwel Peter Cullen. Ma jmurx Chris Hemsworth. Chris Hemsworth għalija u għator. Eżatti. Mhuwiex x'ismu. Ma he didn't do it too bad, to be honest. He didn't do it too bad, imma naħseb ukoll li kind of film waqa huwa kien Michael Kien il-voice actor ta' Bumblebee. Eżatti. Filli kien komedi f'daqqa waħda u mbagħad meta kien biddel Megatron. Jista' jkun l-aħħar biċċa ma għala x'ismu hawn. Mhux Chris Hemsworth x'injejta jem Optimus Prime. Le, dak Chris Hemsworth. Xorta. Ħareġa tajba il-biċċa għala tajba. X'injejta jem Optimus Prime, let's roll out. Huma jiem fimta mill-aspett tagħhom x'inhu ovvjament Orion Pax kemm kien għadu jisu teenage years. Teenage maybe early. Jinki kuf forsi għamlu Chris Hemsworth u bat. Jisu meta eżatti proset, eżatti. Meta tawħi xismu għaw. Ma sorta, meta jgħajt Optimus Prime, he imitated him in a good way, it was quite good. Isma, voice actors change all the time fil-verita. Ma proset, eżatti, men. The Mario Typically in your mind is Peter Cullen. Eżatti, meta ngħidlek Iron Man, inta tmur mal-ewwel Robert Downey Jr. Emma per esempio the Mario film mużawx il-Super Mario actually voice actor tiegħu. Chris Pratt kien tajjeb, jina ġobni, imma ħafna fans morbux. Jaħasra għandhom il-xismaw il-daw. Le, I would have preferred the actual voice actor, anka jen personalment, imma mort il-cinema, kalli open mind, u ġobni. Dik il-ħagġa li kollok il-voice ta' Optimus Prime. Sabana men. I am Optimus Prime. Let's roll out. Infatti, għara kemmu iconic il-voice ta' Optimus Prime. Il-films ta' Michael Bay kellhom iġibu lilu biex jkun il-voice ta' Optimus Prime. Mela. Għax ma kienx ħajjettaw. U ma kienx jagħmel sens kif wex. Ħalli ta' Megatron bidluħ fil-li kien hemm dak fil-li kien hemm. Dak Megatron. Fakkjaw naqra. Megatron. Fakkjaw. Megatron għandu ħafna fil. Megatron għandu ħafna. Megatron anke dik il-ħaġa li mela l-ewwel f'dejjem pistola. Issa, jek ma trix tal-element fara, x-pistola, u għek, għamlu kanun tal-gwerra. Dak kif kien jitkellem fl-għandik. Ma għafin sej. Ma nafxie ma rajtiex. Probabilment rajta, joġbok il-G1, ix-xena ta' Megatron Transformers 1, AI generated, ġifiri, bil-leħen ta' Megatron. Mela. U l-bart Inti Starscream u koll. Tilef leħnu, inti Starscream għalek kien jidajem jitkellem jisu. Imma xinder Starscream, Soundwave u Shockwave jina li jemen.
u li ħadd pjaċir, taf fex ħadd pjaċir imma pereżempju Soundwave, ħallewlu dak il-leħen. Dik dejjem. Hija tal-film kien naqra imma. Fucked up. Imma le, Transformers 1 is a masterpiece. Jekk ma rajtuħx mura waraw. Mela, daqqa waħda ba' Spencer kieku bis-seretat ngħid. Stammu naraw issa. Bis-seretat ngħid. Aħna konna fuq Facebook. Anka għalita toġobna ħafna ġifieri. Jekk narilu nista' dak il-Transformers 1 huwa l-bidu tal-istorja tagħhom ġifieri. Eżatti, minn fejn u jien kont naf li Megatron u Optimus Prime kienu ħbieb ukoll għax Anka fil-film jgħidru. Madonna. Anka Il-Netflix series li jemma War for Cybertron. Semmijielu koll, semmijielu Megatron. Anka fil-film ta' Michael Bay, kun hemm wieħed u jgħidlu forgive me brother. Mela, tinsiex. U mbagħad jekk tidħol f'univers taqbad il-comics, imma l-comics ara ma taqbadhomx. Ara ma taqbadhom. Għax parta Ninja Turtles. There's so many different editions. U dejjem u bat every 5 years they biex jifimni Dwayne, jisek qed taqbad il-Pokemon cards minn issa minn meta ħarġu. Minn 1999. Taf kemm hemm sets. Għalhekk tas kemm hemm sets. U subsets, u subsets. Fimtek, ejja, fimtek, bro. Tielu. Le, Transformers 1. Le, ma to be honest, comics ma naqbad sulus fajn. Imma jek nibda Transformers 1 on battle films, it should make sense, right, the storyline. U hemm xi animated series probably ritna. Hemm ukoll. Prime saying that l-animated series ta' Netflix bieħ, ta'? Ija, ara War for Cybertron sabiħ immens, għax bażat kollu fuq il-G1. U matem Transformers Prime, għandha ħabib tiegħi fissa Daniel fuq fissa men. Fil-fatt hemm ħafna voice actors, Dwayne Johnson out, The Rock fih ukoll ġifieri bħala voice actor hija, għandu hemm John Cena wkoll. Ġifieri ma tifhem. Issa. U jiena bħala Transformers, bħala nitkellmu fuq ġranet, inti ġieli il-lob, taf kemm qed nikbili. Issa lob qatt ma laqgħet Transformers stretch. Ix games ta' Transformers li huma War for Cybertron u Fall of Cybertron, taf kemm huma. Mista xbin kemm faħruhom. Imma dawk PlayStation ex. Le, kossan kien għadhom Ma stenna għadha PlayStation dawk x'inhu huma? PlayStation jew PlayStation? War uffiċjali xi li nfittixhom biex ngħid. Ir-rumeri. Rumors, Ovvjament kienet ħirġa dik il-logħba l-ġdida, Transformers Reactive. Studio għadu kif ħareġ u qal li bażikament they pulled the plug. Issa nistennija dik ħaqqa. Huma li kienu qalu either l-studio li kienet joħsib kienet jiskemmja l-Hasbro, jew Hasbro ġast irrealizzaw li l-logħba tal-Hasbro ħarġet. Allura il-rumor kienet illi nstabu files illi qabel ma bdiet id-development ta' Reactivate kien hemm ir-remasters ġa planned. Jiġifieri jekk waqgħet di jista' jkun hemm il-greenlit. Għax infatti true story jiena kien mar lil PlayStation 3 u għandi daw il-ħnej fuq PlayStation 3, kelli nixtri PlayStation 3 ieħor. Ħabba fija minn, għax sibt wieħed kienet ibiħħa hekk għatlu għalla ġibili, xrajta l-uniku mod li għala xrajta biex nabdaw il-lob. Għax mandim sodna. U PlayStation bis kienu ħarġu naħseb xum. Kienet ħarġet fuq il-PC ukoll, ma dekx issiba mkien. Check jom, ta' nara daqx reviews fuqhom daw daw. Issiba fuq PC, ma xaħat biħlek il-kien. Eżatt. U tkun għolja. Jew physical Tkun għolja, ma tkun għolja. Għadda sallum il-ġurnata jfaħruhom. It's the best Transformer game. Di War for Cybertron. War for Cybertron u Fall of Cybertron. You can torrent them as well, but torrenting is... man. I'm just telling you. Kapaċi tjaraw Hasbro da tal-program. Madonneċ, taf kif jiġu fuqek. Pata Squid Games jiġu fuqek, men taf kif jiġbruk. Madonneċ. Le, ma t-nejm l-iktar lob. Kulħadd faħarom li apparti ċajt. Naf li huma dar good games. I've never played them, ma xi ma tax. Nara naqa reviews fuqhom, ma ta' minn hemm jew minn hawn nipprova nindobbu waħda. War for Cybertron kieku laħjara, War for Cybertron. Eżatti. Ejk, ta' fedak il-loba per eżempju, għanda per eżempju minn għalija, laqsi twila daqsek. Minn għalija xie 16 levels, ikollok l-ewel 8 levels you play as the Decepticons, but the second 8 levels you play as first person, kif tidher third person, Tomb Raider nejderajt. U t-tini 8 levels huma bl-Autobots. Imma it's one story. Ġeneralment, loba tajba dejjem kon qasira, ment.
Ma vera. U mbagħad fl-aħħar taf kif jispiċċa minn. Mhux ħanajdlek kif jispiċċa. Le, tista' tgħid. Bħala the credits joħorġ bid-diski tal-86 ta'. La, l-movie. La, ġedda daħna stjana għagwiet. It's amazing. Kristu, men, xira, memx għal PC. Letter to transform. Ma ġustar kif kun olja problem. Fejna fjen jekk imma emmot, jekk għandek Xbox One Series X, għax għandi jien, jekk għandek id-disk ta' 360, tista' tilaba fuq. Kiwa, dik iwa. Ġifieri, jien għandi. Ma vera u lina. Biex ovvja, kemmu għalihom in-nies. U ma dawx jisiru, so dax niftakar darba tinġiba fuq il-PC u fit-tixkiż imma kienu għolli. Mela, jkunu jafu, jkunu jafu. Mela, jindarba xejn Avatar The Legend of Korra game. Dik il-loba issa konċajta €80 u dik kienet tisma' xi fuq, dik kienet tisma' 40. Ja jikdar imbellaħ li hum fuq €80 inti fuq. Le, għax vera xtaqt nilaba. Imma ma labtix għaddi, u għedha fil-library tiegħi, ma ġax strajda. Tixtri laba, ben. So jekk nifmek waqt €80 loba. Għal xej. U ġast edha fuq xkaffa. Le. Key, man. It's an online key. Key. Issa jdaħħala xi darba ta' jinżilu xi porna, la sekundja. Inti għadek ma provajtix ġifieri di. Fucking right. Le, it's a physical key on Steam, ma sax kun fake. On Steam ħalbi miex like xi fake, don't worry. Xaħat jibatijelek, you claim it and it becomes part of your library, samel install daqsek. So it's normal. Edha fil-library tiegħek diġà. I didn't get scammed, don't worry. Time check, Kemm din. Il-time code taħtu. Edin sija. Sija, ma tajjeb. Naqqa oħra u Bicċa gamer id-nilaba zaħira mija. Smaxux. Le, mux smash, ħagġoħra. Le ħagġoħra, ok. ħagġoħra. Għaxi fittax n-nisa, għalek. Game, kiku emxie Xorta ma sibx taħmur tajib, ma fakir. Jista kommu taħmur tajib. Just a fun, darba memx prizes. Memx quiz, di mux quiz, don't worry. Prizes għadma genna. Għabil ħajdlu tekkin. ġibtilkom Funko Pop sal-wara ek. Ejwa, ta' Ta' mux toħadu minn dar, inti No, that's for the background. Asset, thank God. U My Hero Academia, I love My Hero Academia, bro. Mela, My Hero Academia is best, one of the best animes. Overlord, honestly, that's one of the best arcs. I love that arc. Waqaftu għax ma dabdaw mutu l-heroes u għajta. Dark. Wasalt fejja da mawxet imutu. Le, ma meta qabdu l-ġajgantorija wasalt. Le, dadu lura. għadni lura. Fis-serjetà. Takar fejn jiet. Xi season 4. Għadu lura. U jgħarajt, ma Wasalt fil-villain arc. Wasalt fej. Kun like villains bit. Wasalt marru jiexu ġol dorms għal-jom. Imma Overlord, dak season 2 kien dak. Eżatt, Overhaul, mux Overlord, sorry, Overlord anime. Overlord, what the fuck? It's another anime. Le Overhaul, one of my favorite shows. Namlu? Isma, kelkom istaqsun xie affarijiet oħra jew hekk jew. Le, ma son Mela, jien ħanamtik, ħanrik stampa tamara. U inti jisajka, għandi bżon għamilna għaxa ħagġa inti. X'namel? Orange mobile, miljon ti. Timer? Għamil lista. From 1 to 10. Jien rridek, ħanrik stampa, u inti tfaħħom li 1 to 10. Fimt? Alright, okay. Ġifiri mal-1. Fissa jista jkun tiġi l-isbaħ wahda fl-axħar. Ista. Jkun tiġi l-ktar wahda. Ma stanu għadem. Li mill-isbaħ imma t-ten jew il-1? Le. Il-1. Le, ħatkun random di bazzikament. La, meċi d-dwejja. Kem tamal 1 to 10? U bat fej jitfaqqom, għallin bat zom di rekord. Jek trid nġib lek karta u bajr u forsi iktar faċli. U iktar fast. Iktar fast. Xaqt kwit. Issa minn sponsor stage. I'm stressed, okay, right now. Stressed. Basta għandek tkun relax. Le, passa stress jena, bro. Ajma, 6, 8, 9. Ħagġan n-namen. Di ħan għamlu għafas fuq. Mela, ħan rekwiet, mela, għajt li inti għajt l-imposition, nixiex number position il-1 u għal-izbaħ, ok?
Nibdew. Xħajħaw. Jinx. La, l-Madonna. Fiħan nitfawa. Feħan nitfawa. Tini ċans. La. Isma, l-ewel wahda. You can only put in one place. 1 to 10. Nitfawa 5. Il-5. 5. Jekk kemm ma xoħra, jenna f'xajorini. Mela. Jinx. Għawek jera. Da forsi naqid. Warhammer Babe. Għamela 6. 6. Warhammer. La, ħajkonna l-istampi għaw. ħajkonna stampa ta' 20 gudaw għajt ħatarawm kolletkom u koll. U l-rankings u koll. Ovvijament, ma nistax titfaħum kolla għannu. Riex minn jafxinu. U problem misbaħ. Mux għalek għed nejdek. Oh my god, għax. Tara, għanna raġunu ġej. Kristu għalla minn. Tu. Tu, xieħal. Xieħal. Stanna xieħal tal-kartun semmati? Xina jġbuna għara ermazzati. Jew il-ġdida. Għal-ġdida, bra. Tal-kartun, komiki jek rajtsew, komiks nasebi. Idi, għarrejt. Al-Baroness. La, Mela, l-xieħu l-kfej għamilni għatu. Għamilna tuħa xieħu. 3, għamilna 3. Xisema? Issa, għadni. Bar. Għamżuna bar. Di naħseb Le, għarajt, ok, wara Jinx di t-tġi. Wara Jinx hemm Warhammer. Senna, le, ma senna għada, Warhammer li meda. 6. 6, ma għamela 8 il-di. Ejja, għalli. Venom. Venom Gill. Jew Venom. Mela. Issa, spera li l-1 kun. Għandek il-ċungli. 1. ċunli, l-1, mela, għadna equipment. Mazza. Għax dak il-ktib li tajtni inti. Dak skobrejt li jena għandi limited edition un-bad. Ukoll. Mela, dak kienu ħarġu 2. Għalmenu ftaħtu wieħed minnhom. Taħdu bit-2. Mela, għandna il-Wonder Woman. Tu tfajna xa, tu. Tu għanna xieħu. Xieħu, waraja memħat. Waraja Baroness. Mela tfaħa 4, xid t-tamil. Wonder Woman, ux. Wonder Woman. ċed baqa numbers, dwejn? Abba għalek 7, 9 u 10. The lowest, so ġer xogħol ma t-saħtet li fassa. Man, tipo, għajja dik 10, għalla dik 10, u għanna. Għalla dik xilla statin namel maħħa, men. Għalma donnex, t-tabili 40. Għalma donnex. Zgur the 10? 10, yes, 10. Transformer. Mela. Għandek 7, għandek 7 on 9, għandek 7 on 9 available, dimini, għak ma għastini, bini? Għaw fottejtni, men, għaw fottejtni. Xtaqt inti għilu għandim ma 7 ħajkull inti għax dak baqaw. Ma l-issa l-axħar wahda, Asuka. Asuka, rejt. U l-axħar wahda li ħaxorta għadġi 9. 9 ġeja. U kellek ċanku għax tfaxħa 9. U jħef tfaxħa 9, u s-safakiet u għanna. Mini ħana. Bittamil. Mux għalek għet nejdlu għanna minn jabtil xalla l-axħar 2 għall-axħar. Għal-mazzaxħaw. Ma dik real life cosplayer emmek fajt. Issa xie ġifiri, issa. Senna għadda ġifiri daw, issa. Diħel ċaka minna u kolla ġej wara ġuxin. Issa ħakanna l-Optimus Primina nħalli jelek, għaw xie dik ten ħana bqadja kux vera, dik ten tibqa għajs. ċu kellek iċċaqla għal xaħat minn dell-lista, il-min iċċaqla. Il-Lasowka nitfaħħana mberi, naħseb nitfaħħana mberi tu il-Lasowka. Il-Lasowka għax pala ek. Xieħu fejn mor xieħu l-kombat. Mbatt nitfawu minn flok, kimmesad minn floka, mbatt nista tħawadnix men. Għarret, nistajdom, Għara kif tini kompli nikkolċedra għal dawk il-ritratti. Personalment, naħseb kiku jien. Ejja, vera. Jien naħseb jien il-1 tiegħi tkun. Min kien ikun il-1 tiegħek ħana? Jien naħseb jew Jinx. Il-Jinx, il-1. Jinx ta' League jew il-Jinx ta' Arcade? Ta' Arcade. Ma jienx norin il-Jinx għatlu 6 għaxet naħseb mal-ħin ħarin il-vaj. Il-1. Vaj toġobni men, vaj. Il-1 tiegħi. Il-1 tiegħi onestament. Asra ma ħagħu t-ġirat ma' Caitlin. Il-ċan li taħna qabel miegħek. Il-1 Very good, John Lee. Wala, qabel miegħek onestament. Former girl Dik lar, dik. Issa Tomb Raider tal-ewwel logħba. Kollox għal-ponta. Ħalli l-1 bat t-ġiri. Sweet man. Dik missek ħalli. Nasib ekrit jagħmelu, jiena krit jagħmel. Kont offendetni. Għalek ħalli tal-aħħar għalek. Lejaw. So għamil. Anyway, mela ningrazzjawk tal-li ġejġej. Thank you ħafna vera bas, men, nissodu, vera bas tal-ostja, men. Ningrazzjaw waħda l-sponsors, nisnajdom jien. Għadhom Mela ningrazzjaw il-Patrick Prince għal-merch u offertek. Patrick. Things like that. Il-Patrick.
Patrick Prince. Il-Miniature Corner Studio, għal any 3D printings li għankom bżonn. Għankanna l-kiġi li ħantu kwiħed. Yes! Mela. Il-dKaseFactory għal phone cases u għaffartek. Li manna xaw, ovvjament, you can have custom anime cases as well. Ukoll, obviously, il-Planet Consult li ġibunna l-affarijiet u l-aħjar ħanuta Malta. U il-Solo Caffe għall-enerġija. Għall-enerġija. Again, thank you, Panzer. Thank you, Tom, guys. Issa l-Dwayne mux ħanaraw ħannaqra xħajsifer. The lie detector determined that was a lie. Kisser għajdu lu ċaw naqra. Ċaw, għandu xie ċar ma nara jiex jista jkun up to 2 months forsi ma nara. Jista jkun, eżatt. The lie detector determined that was a lie. L-ewwel resident li se jiġi eliminat u li allura se ikollu iħalli d-dar ta' Big Brother il-lejla stess huwa Dwayne. ħajmur big adventure. To kollox top secret imma ma jriċejn. Skema f'żana li mux ħajjarani u jienet noffendiħ għax ekbru ximkien 2 months sinjal li fan. Anyway. Eżatt. So ħajkonna different guests, xaktarx ħajkolkom Marcus. So don't worry. Marcus, basikament. Goodbye, farewell. Ma jnakxi li għallaqqas mux ħanaqbat nitlaq guys. Midej. Għamur naħxie, guys. Goodbye, farewell. Le, għedna ma kifa. Marcus għamil. Għamur nfaqqa, guys. Għamur nfaqqa. U obviously għanna l-nejn ringrazzjawk, thank you tal. Thank you, Nathan. U ħajkonna iktar forsi anke xtiġi on the main chair l-ammola ma tajkonna xie guest nirranġaw. Forsi nitfaw Marcus għax I can't do the flow. I can't do too many episodes with Marcus xie ġennin li maħki. Vera. That's kan jgħamil question. Naqra frosta jew dik tawarajk. Iġennek. U minn question naqbdaw umurru għal-question nkun ġaqan tal-jajna. Aħda l-għarajt. Dil-question ġan sajnja, guys. Issa, ta' film naqtaw il-Markus. Tiftakru Police Academy? Tiftakar kien hemm dawk iż-żewġ pulizija Jekk u dak il-qatira. Isu Jekk. Anyway, guys. Would you want to shout out something? Yes, sorry. No worries. Toycon tista' tgħid main event, l-ewwel waħda li tas-sena, the main event. Toycon 15th, 16th March, BMX, Pembroke, kunu hemm guys. Friday after, party kbir, l-ewwel darba f'Malta, 80s, 90s u sikret tal-cartoons minn għandi u Marka Zoppardi, kunu hemm il-Liquid Club 21st March. 21st March. Iktar dettali ħajħorġu, so li kolkom zon nikontatjawni. Thank you tal-opportunità. Thank you. Thanks a lot, guys. Thank you.